سلطان السما والأرض ملكوت بام أتسا نسيمو تكلمنا اللوم في سكين الكلمات تكوني دام Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa nofruha l-irwieħ ta' Giuseppe, Ġulina u Edmond Buġejja. Ħutiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollu ktiba mal-midinbin Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla illi jista' kollox jaffrinna d-nubitna iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla inti għażilt il-Verġni Mqazza Marija biex tkun Omm il-Feddej ili kienet taġieħ kbir fost iċkejknin u l-foqra tiegħek. Għamel illi aħna nimxu fuq l-eżempju tagħha natuk il-qima tal-fidi tagħna ħirġa mill-qalb u nqedu fik biss it-tama kollha tas-salvazzjoni tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien qabditni bħal dieqa f'qalbi u nfexxejt nolfoq u nibki u bdejt nitlob u nitniet. Inti ġust mulej u kull ma tagħmel u sewwa. Imġibtek ikollha ħnina u sewwa. Inti tagħmel ħaq mid-dinja. Issa ftakar fija mulej u ħares lejja. Titħallas minn dnubiti u n-nuqqasijiet tiegħi jew ta' missirijieti huma dimbu quddiemek u kisru l-kmandamenti tiegħek. Għalhekk inti rħejtna biex jisirquna, jasruna, joqtluna u jwaqqawna għaż-żufjet. U ġibtna filsna il-ġnus kollha li fosthom inċerritna. Il-ħafna ġudizzi tiegħek huma tassew ġusti fl-imġiba tiegħek miegħi minħabba dnubiti, għax aħna ma ħarisniex il-kmandamenti tiegħek u lanqas imxejna sewwa quddiemek. Għamel miegħi kif jogħġbok u wordna li neħuli ħajti biex ninqeret minn wiċċ l-art u nsir trab. Aħjar immut milli ngħix, asmajt biżżejjed tajjir u gideb u għandi għali u swiet il-qalb kbir. Mulej, għamel li neħles minn dawn id-dwejjaq, ħallini mmur fil-post ta' dejjem. Iddawwarx wiċċek minni mulej, jaqbilli jimmut milli ngħix iżjed f'dawn id-dwejjaq kollha u nisma' aktar min jajarni. Dakinhar stess ġara li Sara bint Rawel li kien joqgħod f'Ekbatana tal-Midja semet waħda mis-sefturi ta' missiera ta' Jara li kienu żewġuha lil 7 irġiel, lil Asmodew, l-ispirtu ħażlin, l-ispirtu il-ħażin, għatilhom qabel ma laħqu resqu lejja bħalma hu s-soltu għan-nisa miż-żewġa. Din is-seftura qaltilha, int il-qattila ta' żwieġek, ara iż-żewwiġ 7 irġiel u isem ħadd minnhom ma wrid. Għala sawwatna minħabba żwieġek la darba mietu. Mur magħhom, jalla ma naraw qatt minnek la tifel u lanqas tifla. Meta semmejt dan intliet biswit il-qalb u nfexxet tibki. Telat fuq il-bejt ta' missiera u ridet titgħallaq. Iżda reġgħet ħasbitha u qalet bejnha u bejn ruħha, nibża li jgħajru lill-missieri u jgħidulu kellek tifla waħda żgħira u bi talqet minħabba il-hemm tagħha.
Għaliex għandi nwassal fil-qabar blali bix-xuħija ta' missieri. Aħjar għalija ma nitgħallaq xejn, imma nitlob lill-Alla li mmut u ma nismax aktar dan it-tajjir f'ħajti. Dak il-ħin stess fetħet idejja lejn it-tieqa u bdiet titlob u tgħid: Imbirek int Alla ħanin, imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Fl-istess ħin it-talba ta' waħda u tal-ieħor instemet quddiem il-Majestat ta' Alla u intbagħat Rafel biex ifejjaqhom it-tnejn lil Tobit jeħilsu mid-dbajja tal-bajda ta' għajnej biex bihom jara d-dawl li ta' Alla u lil Sara bint Rawel jagħtiha lil Tobija bint Tobit martu u jeħlisha minn Ożmodew l-ispirtu il-ħażin. Il-kelma tal-mulej. Lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi, lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Fik kien nittama ma jkollix għax nitħawad, ma jifirħux l-edewwa tiegħi minħabba fija. Kull min jittama fik ma jkollux għax jitħawad. Flimkien lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Intajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Flimkien lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Lejkien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Inqumu bil-wifqa. Alleluja! Alleluja! Jiena hu bil-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Alla mhux tal-mejtin iżda tal-ħajjin, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi Sadduċej li jgħidu li m'hemmx qawmien mill-imwiet u għamlulu din il-mistoqsija: Mgħallem, mhux se ħallilna miktub li jekk wieħed imut luħuh u dan iħalli warah lil martu bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla u biex inissel ulieta l-ħuh. Mela jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla maħalla tfal. It-tieni wieħed iżżewweġ l-armla, miet u lanqas hu maħalla wlied. Hekk ukoll it-tielet u ħadd minnhom is-7 maħalla wlied. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa fil-qawmien tal-imwiet meta iqumu l-koll, mart min minnhom tkun għax is-7 jkunu żewġuha, għalilhom Ġesu. U mhux għalhekk tiżbaljaw intom għax la tafu l-Iskrittura u lanqas il-qawwa t'Alla. Għax il-bnedmin meta jqumu mill-imwiet la jiżżewġu u lanqas iżewġu, imma jkunu bħall-anġli fis-smewiet. Għal dak imbagħad li jew il-qawmien mill-imwiet fil-ktieb ta' Mosè fejn jissemma l-għolliq ma qrajtux kif Alla qallu: Jien Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Alla mhux tal-mejtin iżda tal-ħajjin, sejrin żbal għall-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifhi? Diċ-ċanfira illi Ġesu jagħti li s-Sadduċej jien inħossa jagħtiha b'xi mod lilna b'ħafna ħlewwa u bistedina li s-Sadduċej jgħidilhom: u mhux għalhekk tiżbaljaw intom għax la tafu l-Iskrittura u lanqas il-qawwa t'Alla. Aħna s-saċerdoti suppost nistudjawha mhux ħażin l-Iskrittura, imma ħażin għalina jekk nippretendu li nafuha. Għax l-Iskrittura biex tafa mhux kun taf ir-rakkonti li fija,
Imma tara fl-istedniet li hemm moħbijin wara dil-kelma ispirata tal-Alla biex int tkun tista' tgħix taħt il-qawwa tal-Alla. U aħna nafu kif jaħdem il-moħħ tagħna, aħna ngħidu nħaddem moħħi u qalbi biex nimxi l qudiem bil-qawwa tiegħi mhux bil-qawwa tal-Alla. U Marija titfana fl-iskola tagħha biex tgħidilna bil-qawwa tagħkom ma taslu mkien. Jista' wieħed jgħid misni ma wasalx, mela dak li għandna kollu minn fejn ġibtu. Mela dawk il-karrieri li għamilt min għamilhom mhux jien tassew. Imma għandu għalih id-beżbiża dak li jgħid Kristu meta wieħed l-elejjel tiegħu għamlu ħafna qal nibni l-imħażen, qallu iblaħ li int dal-lejl ġejja l-mewt għalik u dak li ħżin ta' min se jkun hawnhekk hija l-qawwa tal-bniedem. Imma aħna dejjem ma nifhmuhiex għax naħsbu li aħna iktar ma nistinkaw iktar is-saltna li se nibnu aħna se tkun hawn fuq l-art u se tkun għal dejjem u dan hu l-iżbal. Għaliex ma narfux la l-qawwa tal-Alla u lanqas l-Iskrittura illi turina illi it-triq li bija jridu nimxu f'dejn id-dinja u Marija talli minna ċara u tont hija t-triq tal-umiltà u tal-qadi fil-mulej. Ej stess tgħid għalija nfisha ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħi. Kemm aħna lesti li aħna nagħtu importanza u nissottolinjaw u npoġġu il qudiem mhux il-kisbiet li għamilna fil-ħajja, imma l-fallimenti. Pereżempju, jien ngħid, provajt kemm il-darba li nżomm il-ħin tat-talb, ma jinnexxilix. Provajt kemm il-darba illi ngħix il-karità, speċjalment meta jidħol l-atteġġament lejn il-proxmu billi nader l-imġiba li ma taqbilx jew li u ma niġġudikajiex ma rnexxilix. Dawn huma l-fallimenti illi l-mulej jagħmel minnhom mumenti ta' grazzja. Meta jien ninżel fil-profond taċ-ċokon tiegħi, taċ-ċkunija tiegħi, meta jien naraf il-limitazzjonijiet tiegħi, hemmhekk jibda il-proċess illi taħdem il-qawwa ta' Alla fija. Jekk jien naħseb li tant jien qawwi u tant jien intelligenti u tant m'għandi bżonn ta' ħadd lanqas tal-qawwa tal-Alla, jien ngħix is-supervja tiegħi innifsi u aħna nafu x'jiġri għas-superv quddiem Alla, is-superv quddiem Alla m'għandux predilizzjoni. Il-predilizzjoni tgħidilna Marija ħares lejn min huma iċ-ċkejknejn f'Iżrael. Huma l-anawim. Huma dawk illi huma bħal qasba illi kapaċi tmejl man-nifs tal-Alla. Aħna quddiem Alla rridu nkunu sottomessi u flessibbli. Ma nitqaxtux, imma nitbandlu ma xiex, mhux l-embulaw mal-grazzja tal-Alla, fejn titfana l-grazzja. Il-Verġni Marija bil-mod skopriet x'inhu l-proġett tal-Alla. U aħna minkejja li ħafna minna ngħixu l-vokazzjonijiet tagħna, l-vokazzjonijiet taż-żwieġ, jew il-vokazzjonijiet ta' ġbubija, tal-verġnità, taċ-ċelibat, idu nitbandlu kontinwament għal dan mument tal-grazzja tal-Alla mingħajr ma nirreżistu għall-grazzja tal-Alla. Għaliex? Għax is-superv jirreżisti għall-grazzja tal-Alla. Jgħidilna Sofonija, għax jien imbagħad inneħħi minn ġo nofsok lil dawk fost niesek li jsibu l-għena tagħhom fil-gburija u inħalli f'nofsok poplu umli u mċekken u fisem il-mulej jifittxu l-ken dawk li aħna l-fdal ta' Iżrael ma jagħmlux ħażen, ma jgħidux kliem ieħor u l-sin qarrieq ma jibqax iżjed fuq fommhom, hekk li joqogħdu jirgħu u jistrieħu bla ma jbeżżaqhom ħadd. Aħna dan il-grupp tal-anawim. Kultant tgħid, imma kif donnu il-ħażen fid-dinja jimxi u jirnexxi? Iwa kif min jagħweġ u minnu ħażin f'qalbu donnu jirrenja? Hekk jidher mill-għajnejn tal-bniedem,
mill-għajnejn talla. Alla jitfa' l-ħarsa tiegħu fuq iċ-ċokon u fuq min irid ikun għaddej tiegħu. U f'min irid ikun il-fdal ta' Jahve, l-anawim. Marija tfakkarna illi Alla jixħed ħarsu fuq min, fuq dal-kategoriji, fuq dawk li jgħixu fil-preżenza t'Alla, fuq dawk li għandhom għaġġ kbir għall-kelma t'Alla, fuq dawk li jgħozzu il-kelma tiegħu f'qalbu, fuq dawk li jfasslu ħajjithom fuq dak li jisimgħu, fuq dawk li huma konxi biħtijietom u jitolbu maħfra lill-Alla, fuq dawk li fin-niket jemnu illi Alla qiegħed ħdejhom, fuq dawk li jħarsu il fuq lejn il-mulej u jafu illi Alla tagħna u missier u għandu qalb ta' missier, fuq dawk li jgħinu u jaraw lil Kristu preżenti f'dawk li huma fil-bżonn. U kulħadd għandu bżonn dik it-tbissima filgħodu jew f'xi ħin tal-ġurnata biex tgħidlu jien għalija int importanti, jien int u għalija oġġett tal-imħabba, mhux biss bejn il-miżżewġien, mhux biss fil-familji tagħna, imma fit-toroq tagħna. Il-Vanġelu jixxandar hekk. M'hemmx għalfejn toqgħod tgħid li Alla fostna u rieħ bit-bissima tiegħek, bl-għajnejn tiegħek, bil-body language tiegħek, għejdlu isma' għamil kuraġġ. X'inhi tieħ tislima mill-qalb il-bniedem ma tafux billi ma tafux. Għamlu qrib tiegħek, għamlu ħowk u rieħ li Kristu preżenti. Dawk li Alla għandu l-ewwel post ta' xu Alla tal-ħnina u tal-fidwa huwa s-Salvatur. Dawk li f'qalbhom għandhom il-paċi u l-paċi tal-Alla. Għalhekk it-talba li nagħmlu llumija u Marija maħbuba u magħżula minn Alla, tempju tal-Ispirtu Santu, amara tas-Salvatur. Għalkemm fik ammar dak li jissema u l-art ma jesawx, int ma titkabbarx. Anzi sejjaħ lilek innifsek bħala l-qaddejja u ssib postok mal-qaddejja kif għamilt f'Kana waqt l-ikla tat-tieġ. Nitolbuk o Verġni Marija din il-ħames erba' libbisna l-libsa tal-umiltà għax huwa biss l-umli illi fuqhom Alla jitfa' l-ħarsa tiegħu. Enna ninżgħu minn fuqna l-libsa tal-bniedem il-qadim, il-libsa tas-supervja għax hekk biss Alla jista' jlibbisna bil-bies is-salvazzjoni lil-bies tal-grazzja tiegħu. Amen. Bil-wifqa miġburejn madwar l-altar tal-mulej, nitolbuk mulej illi tlibbisna b'din il-libsa tal-umiltà kif libbist lil bintek l-Għażiża il-Verġni Marija. Għatina mulej ħerqa kbira illi nisimgħu bil-qalb il-kelma tiegħek u nfasslu ħajjitna fuq dak li nisimgħu. Nitolbu. Għamel mulej illi aħna l-qalb tagħna tkun dejjem disponibbli għas-sejħat li tagħmlilna u għall-missjonijiet li tixtieq tafdanna. Nitolbu. Għatina id-dawl tiegħek u għamel li l-kelma tiegħek tkun mużbieħ għar-riġlejna, dawl fil-mogħdija tagħna. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej illi fil-waqt li ninżgħu mis-supervja tagħna niltaqgħu mal-fragilità ta' ħutna u hemmhekk mhux nikkritikawhom jew niġġudikawhom imma inħobbuhom b'imħabba u ninkoraġġuhom fil-mixja tagħhom bħala bnedmejn u bħala nsara. Nitolbu. Niftakru fi ħtiġijiet ta' ħutna, speċjalment ħutna il-morda, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tiġrib il-kbir. Mola jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u rihom li int preżenti ħdejhom li qed tippurifikhom, tagħmilhom sbieħ quddiemek u li bid-tbatija tagħhom inti jissaffi il-ħażen tad-dinja u tagħmel li d-dinja tgħix iktar fil-paċi ma' xulxejn. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li m'għandhomx il-paċi tal-Alla f'qalbhom biex il-mulej jitfa' ħarsa ta' ħnina fuqhom u permezz tal-kelma u permezz ta' xi proxmu għażejsa lihom iressawhom ħalli terġa' tinbet is-serenità fil-qalb tagħhom. Nitolbu. Niftakru fit-tfal li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, f'dawk kollha li qegħdin jaffrontaw xi tip ta' sfida fil-ħajja tagħhom. Niftakru xi persuna għażiża qrib tagħna fiċ-ċirku tagħna, fil-familji tagħna, illi nafu li għandha bżonn it-talb
tagħna bħalissa. Nduru fuq il-Verġni Marija fil-kwadru tagħha u ngħidula bil-qalb: Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Birek int mulej Alla tal-ħollin kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs, rob tal-għaftu xogħol il-bniedem li minnu seralina l-ħobs tal-ħajja. Salibek dbatitek ġor kuljum. Itolbuhu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej daw l-offerti li bil-qawwa tiegħek u bil-qawwa tiegħek biddilhom fis-sagrament tas-salvazzjoni is-sagrifiċċji tal-annimali tal-Patt il-qadim li kienu biġbija tas-sagrifiċċju tal-Patt il-ġdid m'għadhomx iktar u spiċċaw għal kollox illum fis-sagrament tas-salvazzjoni. Nofru il-ħaruf tas-sew Ġesu Kristu ibnek imwieled mod tal-għaġeb minn verġni bla mittibsa u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Int qiegħed lill-Verġni Mqazza Marija fil-quċċata ta' Iżrael u fil-bidu tal-Knisja biex il-ġnus kollha jarfu li s-salvazzjoni ġejja minn Iżrael u li l-familja ġdida tiegħek hi minn nisel magħżul. Bħala bniedma hi bint Adam li bl-innoċenza tagħha pattieta dnub ta' Eva, għall-fidi tagħha hi minn nisel Abram għaliex emnet u nislet fi ħdana. Ifera mit-sok ta' Ġesse li minna ħareġ fjur Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddin ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jiena unadurak. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena inħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmien tiegħek. Nistennew samma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mit-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja Ġużepp, Ġolina u Edmund Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamilli kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtejn kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini jimqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bil-qalb nitolbu l-Missier tagħna biex ilibbisna dik il-libsa sabiħa tal-umiltà ħalli jressaqna iktar leħ u nkun nistgħu nħossu il-qalb tiegħu tħabbat għalina. Bil-qalb Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, affrinna dunubietna bħalma naffru lil minu ħati għalina, daħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatiha istimulaqda li inti trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dunubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
Ifraħu tenna ferħ tal-Patriarki, ifraħ għax permezz tal-Anġlu l-qajt il-ferħ tad-dinja, ifraħ għaliex kabbart għalina il-ħobs tal-ħajja nitolbu. Issa li jirċivejna is-sagrament li jagħtina l-ħajja fiċ-ċikuntana nitolbuk mulej biex aħna li nisqarru li fi Kristu mwieled minn Marija Verġini sekku l-wedit kollha li saru lil missirijietna meta jerġa' jiġi bil-ferħ niksbu dak li issa nistennew illi jseħħ u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tlieta Avamarijiet lil Madonna, Sultana tal-familji tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, imtella s-sema bil-roħ bil-ġisem, infaħru li l-Marija, umtallaw tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer tal-lum.